Dione Galdes u l-Buaddas ta' 59 sena li telef ħajtu wara li l-ħadd filgħodu sab ruħu f'diffikultà waqt li kienet jodos fiċ-ċirkewwa u telef ħajtu tlieta fl-isptar Mater Dei. Galdes li kien għallim tal-azz b'esperjenza kien rispettat ħafna fil-komunità tal-Addasa. Fil-fatt kien hemm bosta persuni li selmu l-memorja tiegħu fosthom Andrew P. Zammit, chairman tal-Calypso Sabakwa Club, permezz ta' post fuq Facebook. U star kif Dione mhux biss kien għallim tal-azz ta' ħila kbira imma wkoll menter ta' fiduċja, ġenerus u ħabib sinċir għal kull min kellu l-privileġġ li jafu. U żied jgħid li kien persuna faċli biex taħdem miegħu, fil-waqt li qal kif il-passjoni tiegħu għad-dinja taħt wiċċ l-ilma kienet kbira daqs l-impenn tiegħu li jaqsama ma' ħadd ieħor. U qal li matul is-snin Dione kien jagħti ħinu u l-għarfien tiegħu bla waqfien, fil-waqt li appoġġja lill-klabb fit-tagħlim u fil-ħbiberijiet tiegħu fost l-oħrajn. Ħafna minna ħadna l-ewwel nifs taħt l-ilma taħt il-kura tiegħu u għad kbir ta' Addasa ġarru parti mill-wirt tiegħu fit-taħriġ u l-imħabba tagħhom lejn l-isport. In-nuqqas tiegħu se jħalli vojt kbir fil-komunità tagħna, imma l-ispirtu tiegħu id-daħqa u l-erf tiegħu se jibqgħu magħna dejjem, temm jgħid Zammit. Bil-każ ġie infurmat il-Maġistrat Ian Farrugia li kien diġà ħatar inkjesta maġisterjali waqt li l-investigazzjonijiet mill-Pulizija wkoll għadhom għaddejjin.